Din il-bidla tista' ssir meta int tiddeċiedi li inti stess tkun parti minn din il-bidla u allura tmur għall-Gvern Nazzjonalista tagħtina l-fiduċja biex inkunu nistgħu l dal pajjiż nerġgħu inġibuh pajjiż li jixraqlek. Hekk tenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista minn Roderick Agius fil-programm Dritt għal Punt li xandar it-tlieta filgħaxija fuq Net Television fejn Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jagħmel politika ta' fejda li toffri gvern alternattiv serju u mhux wieħed populist. Tul l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech spjega l-kunċett tal-grupp ta' azzjoni PN Greens li se jkun qed juri biċ-ċar li bl-involviment ta' kulħadd nistgħu nġibu l-bidla fil-mentalità fil-mod kif inħarsu l-ambjent billi bil-politika nazzjonalista il-pajsaġġ u l-ambjent Malti ikun imħares ta' sew. Inti l-lum inti attivist għal-bieni u ħabbriki favur l-ambjent ġewwa l-Partit Nazzjonalista qed jinħoloq spazju għalik biex inti tiġi u mingħajr ma tkun fi struttura tal-partit tkun tista' taħdem, tkun tista' semma leħnek, tkun tista' jkollok l-ispazju u l-platform biex twassal l-attiviżmu tiegħek fil-qasam ambjentali. Dwar is-sitwazzjoni tal-ħabs, Bernard Grech tenna li jeħtieġ li jkun hemm bidla fil-mentalità fis-sistema tal-faċilità korrettiva ta' Kordin u fakkar fil-proposti li nieda l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat biex issir riforma sħiħa fil-mod kif isir ir-reabilitazzjoni tal-priġunieri. Hawnhekk għandna bżonn bidla fil-mentalità. Meta jiena ngħid illi l-persuna trid tkun iċ-ċentru tal-politika tagħna, din irridu nitranslejtjawha f'kollox, inkluż fil-ħabs. Dwar il-grey listing mill-FATF, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li għandna gvern superf li ma jridx jisma' u lanqas biss ikkunsidra l-proposti li ressa il-Partit Nazzjonalista biex jgħin lil Malta toħroġ mill-grey list. Dan huwa l-gvern illi jġibek fil-problema, issa ma jistax jibqa' jwaħħal f'ħadd ieħor, il-problema tal-grey listing ġaba u biss jippretendi li għandu s-soluzzjonijiet. Jiena nibqa' propens se nkun qed nibqa' naħdem biex pajjiżna joħroġ mill-grey listing, se nkun qed nibqa' noffri anka s-soluzzjonijiet imma anke hawnhekk irridu deċiżjoni f'bidla fil-mentalità. Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-kontinwità fih dan il-Gvern Laburista, kontinwità li permezz tagħha tkissret ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u li għal dan jaħdu biss il-Gvern ta' Muscat u l-kontinwità ta' Bela. Għalhekk għadni kif għedt illi għandna bżonn gvern serju, Prim Ministru illi mhuwiex maħtuf minn ħadd, għalhekk għandna bżonn politiċi u gvern nazzjonalista ġdid illi mhuwiex kompromess. Gvern maqtuħ me realtajiet tan-nies meta mistoqsi dwar l-ewli tal-ħajja, Bernard Grech tenna li l-Gvern tal-Labor ma jistax jibqa' sieket quddiem dan kollu. Bernard Grech ittenni li bil-politika tiegħu il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex iħares in-nuqqas ta' din il-problema u li se jniedi li jagħtu l-proposti tiegħu biex l-isfidi tal-ewli tal-ħajja ikunu imtaffa. Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-qasam tal-enerġija fejn fakkar fil-proposti li nieda l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat turija ċara il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur. Dwar l-edukazzjoni, Bernard Grech qal li għandna Prim Ministru li aktar moħħu li jaħseb dwar l-elezzjoni li ġejja aktar milli qed jippjana l-futur ta' wliedna dan kif l-edukaturi għadhom flimbu kif ma jafux kif se joperaw fis-sena skolastika l-ġdida u dan kollu qed joħloq ħafna inċertezza.